Raġel 40 sena mill-Pakistan dal-għodu nstab mitluf minn sensieħu bħalqu marbut b'tejp f'serqa teluf kbar ta' euro minn gabbana f'Taslima. Il-każ seħħa l-ħabta tas-7:09 meta kollega tal-vittma li kien se jibda ġurnata xogħol sab li l-assis tal-gabbana mixħut mal-art u bħalqu magħluq bit-tejp. Il-pulizija qalet li l-vittma safa aggredit minn żewġ ħallelin armati li wara li allegatament serqu ammont konsiderevoli ta' flus kontanti, aggredewh, għalqulu ħalqu bit-tejp u ħarbu minn fuq il-post. Ir-raġel li tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn aktar tard ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi ħfief. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li l-pulizija qatt trid tistabbilixxi d-dinamika tal-inċident u mistennija tiġbor bosta filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm inwaħla ma' diversi proprjetajiet fil-madwar. Dwar il-każ infettet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejvella li ordnat li ssir inkjesta u ħatret bosta esperti biex jgħinuha. Il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Raġel ta' 58 sena mis-Sanna Tawdex indarab gravi wara li ħarablu oġol u attakkaħ. Il-każ seħħ il-ħadd tal-ħabta ta' 3:09 ta' wara nofsinhar fit-triq Dun Pawl Mikallef fir-Raba Tawdex meta għal xi raġuni l-oġol ħarab lil sidu u weġġaw. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lil vittma l-Isptar Ġenerali Tawdex fejn aktar tard sit l-oġol ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.